fil-verità jekk tgħidha lil nies li ma kinux jafu x'kienaw sa sena ilu jgħidulek din hija xi ħaġa verament kważi inkredibbli. Imma wettaqnija. U din il-korporazzjoni tista' tispiċċa minn mażra l-ekonomija issa ġejja mutur fl-ekonomija. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat fisser il-ħajja ġdida li qed tingħata lil Malta. Kumpanija b'wirt ta' 800 miljun euro dejn ta' Gvern Nazzjonalista. Il-Prim Ministru fakkar li pajjiżna rnexxielu jattira l-akbar investiment barrani ta' kull żmien permezz tal-ftehim mal-kumpanija Ċiniża Shanghai Electric u l-bini tal-impjant il-ġdid f'Dellimara minn Electrogas. Bekk l-investiment mill-ġenerazzjoni tal-elettriku se jlaħħaq il-biljun euro. Il-Prim Ministru fisser kif din il-bidla salvat l-impjieg tal-ħaddiema u ġabet opportunitajiet ta' xogħol barra minn Malta, kontijiet orħos għal familja u negozjanti, garanzija li l-banek se jeħdu flushom lura, kif ukoll stabilità li ġiet milquha mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali. U dan kollu f'sena waħda biss. Il-Prim Ministru qal li kieku kien għall-Gvern Nazzjonalista, is-sitwazzjoni kienet tkun differenti. Ir-rapport li sibna qiegħed jagħti parir ċar ħafna li l-kontijiet jerġgħu jolew bi 30% oħra, 30% żieda fuq dak li kien hemm. Minħati għaw il-Ministru Konrad Mizzi qal li b'inizjattiva tal-Gvern id-dejn fl-Malta se jonqos bin-nofs. Tkellem ukoll dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni fuq il-Power Station tal-Marsa u Dellimara. Matul din iż-żjara l-ħaddiema tal-Malta laqgħu b'sodisfazzjon l-impenn ċaru konkret tal-Gvern fis-settur tal-enerġija li se jraħħas il-kontijiet u jnaqqas l-emissjonijiet fl-arja bin-nofs.